Ġie identifikat wieħed mis-sidien ta' 8 klieb li ġew ikkonfiskati mingħand Andre Gallia fit-18 ta' April. Il-kelba blu kienet ilha rrapportata nieqsa għal numru ta' ġimgħat, b'sida jfittixha mingħajr ebda ħiel ta' fejn setet kienet. Fuq Facebook is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd irringrazzjat lid-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali li jaħdmu qatih u qalet li ġew segwiti l-proċeduri neċessarji wara li dawn il-klieb ġew ikkonfiskati. Mod partikolari biex dawn il-klieb jinnataw l-attenzjoni u l-kura meħtieġa. Kien nhar it-tnejn 18 ta' April meta Andre Gallia instema' jissejjaħ għall-ajjut wara li wieħed mill-klieb tiegħu stess attakkah waqt li kien barra daru fl-imsida. Minn hemm hu ttieħed l-Isptar Mater Dei għal kura wara li ġarrab xi ġrieħi. Il-klieb li kienu qed jinżammu minn Gallia fir-residenza tiegħu fl-imsida ġew ikkonfiskati mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. L-istess dipartiment kien ħabbar uffiċjalment li l-ebda kelb minn dawk li ġew konfiskati ma kien se jitraqqat kif allegaw bosta fuq il-mezzi tal-medja soċjali. Gallia qed jaffaċċja akkużi fuq każ preċedenti li jmur lura għall-2020 ta' omiċidju involontarju wara li nantu Ines Gallia ta' 95 sena inqatlet wara l ġiet attakkata minn żewġ klieb miżmuma minnu. Intant Sid Blu qalet fuq Facebook kif huma rabbewa bożza kbira, kelba ġentili li tħobb lil kulħadd u dejjem kienet miżmuma tajjeb. Jastaqsit kif jista' xi ħadd jagħmel qattijek. Dan wara li ħarġet l-aħbar ninstabet Sid Blu, waħda mit-8 klieb li ġew konfiskati mingħand Andre Gallia. F'messaġġ indirizzat lejn Gallia Sid Blu qalet li l-fatt li żamma miegħu wara li kienet nieqsa minn frar diġà ħażin ħafna, aħseb wara l-fatt li ħallija tiġi fl-istat li nstabet fih.